Il-ħsejjes tal-marċi funebri, iċ-ċuqlajta u t-tnabar, it-tkaxkir tal-ktajjen, il-personaġġi tal-passjoni, it-taħbida l-forċina fil-purċissjonijiet. Kollha karatteristiċi li għal sen oħra konna nieqsa minnhom minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Jien naħseb hija ċ-ċelebrazzjoni tisir iktar personali hu ma' Ġesu Kristu mhix iktar tal-folla u tal-massa, imma personali li tidħol hemm ġew ma ssib l-ebda funzjoni għaddejja. Il-beraħ il-Knisja kienet magħluqa. Qed tifhem u hekk minn dak il-lat. Tiċċelebraħħa kif tista' hu bir-restrizzjonijiet. Aħna jiena u sħabi reffeja inna sentejn u nħossuha ħafna. Ma trid tagħmel xejn, dejjem nittamaw għas-sena d-dieħla issa. Forsi joħroġ temp bħallu u ngawdu l-ġimgħa kbira li tant inħobbu. L-liturġija mingħajr nies mhix liturġija imma għall-inqas dew bil-mezzi tal-lum u bil-medja soċjali biex għall-inqas dak li qed nagħmlu fil-Knisja ma jibqax biss fil-Knisja u jinxtaret aħjar man-nies. Iċ-ċelebrazzjonijiet fuq ġewwa xorta ma naqsux. Matul il-jum tal-ġimgħa l-kbira, Net News żar il-lokalità ta' Birkirkara fejn tkellimna mal-prepostu Monsinjur Paul Carmel Vella fejn stqarbana li minkejja l-limitazzjonijiet u l-miżuri minħabba l-pandemija tal-COVID-19, il-kolleġjata Bażilika ta' Santa Elena f'Birkirkara xorta waħda laqet lil dawk in-nies li xtaqu jagħmlu ħin jirriflettu, iqerru jew inkella jitqarbnu. Il-fatt li maħniex niċċelebraw il-qudies għal-komunità hija weġa għalina s-saċerdoti, weġa kbira għan-nies. U fil-fatt kważi kont se ngħidlek in-nies ħabtu mal-bib biex jidħlu. Huwa stqarmana li n-nies ma qatawx milli jmorru l-Knisja u dan juri kemm il-Maltin u l-Awċin għadhom verament jgħożdu dawn iż-żminijiet. Ħafna nies ġew, qarbinna ħafna nies, kważi kull min ġie, jiġu jitolbuna u nqarbnuhom. Ħafna nies ġew iqerru, jiġifieri dik ħansejħilha attività reliġjuża intima tan-nies baqgħet għaddejja. Żorna wkoll il-Knisja Kolleġjata Arċimatriċi u Arċipretali ta' San Ġorġ Martri f'Ħalqolmi fejn tkellimna mal-Arċiprit Mario Manġon fejn stqarmana kif qed tiġi ċċelebrata l-ġimgħa mqazza t-tieni darba b'differenza minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Differenza almenu żgħira mis-sena l-oħra il-fatt li l-lum miftuħin, għas il-ġimgħa kbira fil-għodu ma ftaħna. Ġifieri il-fatt li n-nies illum jistgħu jiġu jitolbu quddiem Ġesu Ewkaristija, naħseb hija xi ħaġa li n-nies xtaquha. Namis nija ta' dalgħodu, ġifieri n-nies għadhom ma waqfux dieħlin ftit jitolbu fil-kwiet u naħseb fil-verità hija esperjenza differenti ma' esperjenza sabiħa. Ġifieri n-nies li ġew xorta jitolbu fiskiet turi x-xewqa tan-nies li huma mxenqin ukoll għal din il-ħaġa. L-Arċisqof mexxa l-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib u aktar tard il-Via Sagra. Li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Il-ġimgħa l-kbira tibqa' ġurnata ta' riflessjoni għal fidil insara li matula tiftakar il-kruċifissjoni ta' Ġesu Kristu fuq il-Kalvarju li sagrifika ruħu biex isalva l-umanità mid-dnub u jagħtiha l-ħajja ta' dejjem. Huwa proprju għalhekk is-salib ittieħed bħala simbolu tal-glorja għall-qima tal-insara.